Ġanna bispazji li promovu tarif dwar l-ambjent minn perspettiva xjentifika. Maths Trail, laboratorju ta' suġġetti STEM u proġetti edukattivi kreattivi li ser isiru fuq barra u fuq ġewwa tal-iskejjel. Dawn huma ħut minn 71 proġett li dejja tal-jom tresqu mill-edukaturi tal-iskejjel u msejsa fuq prinċipji li promovu suġġetti tal-STEM, xjenza, teknoloġija, inġinerija u matematika, suġġetti li jsaħħu l-abiltajiet fil-litterizmu numeriku u studji li huma marbuta mas-settur turistiku. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima qal li ser ikunu ntlaqgħu 85% tas-sottomissjonijiet. Fisser dawn il-proġetti bħala klassijiet tal-futur għalli jittama li dawn issiru ir-realtà tal-preżent bilan it-tfal jilħu l-massimu u jiksbu r-riżultati li qatt ma ħlomna li niksbu. Is-Segretarju Permanenti Matthew Vella qal il-politika tal-Gvern mhijiex titratta biss il-prinċipju tal-awtonomija iżda qed tatwa fil-prattika. Fisser kif li tkun edukatur mhijiex biss missjoni. Iżda l-istudenti fil-klassijiet iridu jkunu trattati bħal tfal ulied li jmeritaw ambjent li joħroġ l-aħjar u l-aqwa kwalitajiet tagħhom mingħajr paraguni. Ta' kollu qed ikun bl-inizjattiva diretta tal-iskejjel u allura qed nippromovu l-kunċett tal-awtonomija. Il-proġetti li ser ikunu implementati b'effett immedjat ser ikunu qed jibbenefikaw minn investiment ta' €9 miljun bħala parti mill-iskema Open Horizons.